Il-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija, l-MKAST, nida set ta' korsijiet ġodda ta' snajja. Dawn huma msejsa fuq 3 sisien ewlenin: l-innovazzjoni u l-kreattività, il-metodi tradizzjonali tax-xogħol ta' snajja u l-esperjenza hands-on. Dawn il-korsijiet li se jibdew jingħataw minn Ottubru li ġej u li fosthom hemm saħansitra korsijiet fil-ġebel se jkunu qed jaraw li l-istudenti jiġu integrati kemm mal-mod tradizzjonali tal-isnajja kif ukoll jitalmu jagħmlu użu mill-intelligenza artifiċjali sabiex xogħolhom il-quddiem ikun aktar effiċjenti. Il-prinċipal tal-kulleġġ, Stephen Vella, elenka kif dan it-talim se jkun qed jerġa' jingħata sabiex kull min jipparteċipa jikber kemm fil-qasam tax-xogħol kif ukoll personalment. Opportunità sabiħa għaliex inna ngħidu ħafna l-bżonn ta' snajja, il-bżonn ta' snajja. Mhumiex snajja l-antiki dawn huma snajja li tkun formati b'formamenti ġdida. Fejn ħandaħlu l-aspetti wkoll ta' 3D printing, ħandaħlu aspetti ta' teknoloġija, ġifieri hija snajja tal-futur. U naħseb jiena hija opportunità sabiħa għal dawn l-istudenti u anke l-pajjiżna li issa b'mod konkret l-MKAS ħajkun qed joffrihom. Min-naħa tiegħu, il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima tenna l-ħidma tal-Gvern biex jikompli joffri edukazzjoni tal-aqwa livell lill-istudenti tagħna. Permezz tal-MKAS qegħdin naħdmu flimkien ma' setturi, varji setturi li kollha għandhom kontribut xjatu bl-idea illi permezz ta' l-Istitut ta' Snajja nkunu kapaċi nagħtu aktar opportunitajiet li żgħażagħ tagħna, opportunitajiet li permezz tagħhom wieħed iħares lejn opportunitajiet tax-xogħol, lejn dinjità anke marbuta max-xogħol u fuq kollox l-importanza li snajja għandhom għall-komunitajiet tagħna.